Il-fiduċja li jgawdi minnha l-Prim Ministru Joseph Muscat hija aktar mid-doppju tal-fiduċja li jgawdi l-Kap Nazzjonalista Adrian Delija. Dan joħroġ mill-aħħar stħarriġ għas-sena mill-Gazzetta Malta Today li wera li waqt li l-Prim Ministru jgawdi l-fiduċja ta' aktar minn 51% tal-elettorat, il-fiduċja tal-Maltin fil-kap tal-Oppożizzjoni hija taħt il-25%. Fil-fatt, l-istħarriġ juri wkoll li aktar minn 33% tal-votanti li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali qalu m'għandhomx fiduċja fil-kap tal-Oppożizzjoni. L-istħarriġ wara wkoll li l-Prim Ministru Joseph Muscat baqa' l-iktar mexxej popolari fost il-kategoriji kollha tas-soċjetà. Fost oħrajn, żamm vantaġġ b'saħħtu fost il-votanti li għandhom bejn 18 u 35 sena u dawk ta' 65 sena jew aktar. Fil-fatt il-fiduċja tagħhom fil-Prim Ministru hija ta' aktar minn 56% u 55.6% tal-votanti rispettivament. Meta mqabbel ma' l-istess kategoriji, Adrian Delija jgawdi biss il-fiduċja ta' 16.1% u 33.7% rispettivament. L-istħarriġ wara wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat jgawdi l-fiduċja fir-reġjuni kollha tal-pajjiż bl-ogħla percentaġġ jinkiseb fix-xlokk ta' Malta bi 3 minn kull 4 jgħidu li għandhom fiduċja fil-Prim Ministru. L-istħarriġ wara wkoll li kieku kellha ssir elezzjoni għada, il-Partit Laburista jirbaħ b'distakk ta' 19 punt fuq il-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif 48.3% tal-votanti jivvutaw lil Partit Laburista waqt li 29% biss wieġbu li jivvutaw għal Partit Nazzjonalista. Hawn ukoll il-Partit Laburista jirbaħ il-fiduċja fost il-kategoriji kollha, bl-akbar fiduċja tinkiseb fost dawk li għandhom bejn 18 u l-35 sena. L-istħarriġ wara wkoll li 2.7% ta' dawk li vvotaw lil Partit Nazzjonalista fl-2017 bidlu fehmthom u qalu li jivvotaw lil Partit Laburista. Fl-istess waqt, aktar minn 15% tal-votanti li fl-aħħar elezzjoni vvotaw lil Partit Nazzjonalista wieġbu li ma jivvotawx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.